Wara 85 sena joperaw minn uffiċċju żgħir, il-membri tal-Korp tal-Pulizija stazzjonati fiż-Żurrieq issa għandhom qassa ikbar u iktar moderna minn fejn jaħdmu. Dan wara li saret estensjoni tal-binja biex issa din l-assa li sservi ta' kwartieri distrettwali għal lokalitajiet ta' Żurrieq, Ħalkirkop, Il-Qrendi, L-Imqabba u Ħalsafi hija mifruxa fuq żewġ sulari b'kull uffiċċju ma' marbarja kundizzjonata u aċċessibbli għal persuni b'diżabilità. Il-Supretendent Anthony Agius spjega li bl-ispazju limitat li kien hemm qabel ma kienx hemm lok għal konfidenzjalità u issa l-investigazzjonijiet jistgħu jsiru b'aktar kumdità. Kien hemm hemmhekk binja antika għandha fuq il-250 sena, kif tistgħu tidħlu taraw hemm ġew. Ħloqnilhom kċina u locker room u spazju ikbar għall-ordel fejn il-pubbliku qabel kien ma kien ikollu forsi ftit metri fejn jista' jgħod illum għandu naqa' kamra mdaqsa fejn jista' jgħod. Il-Ministru Michael Farrugia innota li minkejja żieda fil-popolazzjoni u fit-turiżmu, ir-rata ta' kriminalità is-sena l-oħra naqset b'8% u ċifri juru l-istess għal ewwel xhur ta' din is-sena. Tenna li l-ġlida kontra l-kriminalità tintrebaħ mhux biss billi solvi l-każijiet imma billi jittieħdu inizjattivi li jipprevenuha. Fil-fatt, li limmi l-infrastruttura, il-Ministru innota l-investiment fis-servizzi u tkellem dwar proġett pilota li se jibda fil-ġimgħat li ġejjin fil-Mellieħa. Il-Pulizija flimkien mal-Kunsill Lokali, l-uffiċjali tal-Kunsill Lokali u entitajiet oħrajn f'dak ir-raħal ikun qed jaħdmu flimkien mhux biss biex jiġġieldu kriminalità, ma biex jipprevenu kriminalità. Malli dal proġett pilota jgħaddi mit-test tiegħu u mbagħad l-iskop huwa li jiġi estis għal Malta u Għawdex kollu. Il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar tkellem dwar il-pjan li l-assess kollha f'Malta u Għawdex jiġu modernizzati u jsiru aktar sikuri u komdi biex il-membri tal-korp ikunu aktar motivati u jagħtu servizz aħjar. Fil-fatt, xogħol simili għaddej fl-assess ta' Raħal Ġdid, San Ġiljan, f'Tal-Pjetà u f'Marsal Forna Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.